16-il siegħa wara d-dibattitu il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' sejjaħ lill-midja. Wieħed stenna xi tip ta' komunikazzjoni ġdida. Iżda kien hemm biss konferma ta' kemm m'għandux provi u saħansitra qal li ma jinteressaħx jekk id-dokumenti humiex veri jew le. Ir-responsabbiltà mhijiex tal-kap tal-Oppożizzjoni le. U mhuwiex xogħli illi nidħol fid-dokumenti mhumiex veri ta' min huma minn fejn ġew, mhix xogħli. Xogħli hu li nikkummenta fuq dak li ħareġ li huwa in the public domain. Fid-dibattitu ta' Xarabank, Simon Busuttil qal li s-suppost provi kienu fil-bagalji li ħarġu bihom l-uffiċjali tal-bank. Iżda Defni Caruana Galizia li miegħu qed tibni din l-istorja iffabbrikata qalet li l-provi ħarġu sena ilu. Kien naturali li nistaqsu dwar din l-inkonsistenza. Dawn is-suppost provi li qed jissemmew li ħarġuthom anki Defni Caruana Galizia, inti tagħmilhom tiegħek dawn is-suppost provi, ġifieri dawn id-dokumenti huma awtentiċi u ma nafx jekk tistax anki turina dak relation of trust oriġinali. Issa għandi din il-mistoqsija u jekk tgħid biex inkompli wkoll mal-kollegi tiegħi. Hemm taħwida li ma nistax nifhem. Ġifieri inti qed tiqpa' tgħid illi l-provi ħarġu nhar il-ħamis filgħaxija meta ċ-chairman tal-bank ħareġ bil-bagalja. Mbagħad Defni Caruana Galizia qed tgħid illi l-provi telqu minn hemmhekk f'Marzu tas-sena li għaddiet. X'ħareġ ġifieri eżatt nhar il-ħamis? X'kien hemm eżatt f'din il-bagalja taċ-chairman tal-bank? Mela, fuq l-ewwel punt, jekk id-dokumenti humiex awtentiċi. Nispjegalek għaliex il-Prim Ministru huwa responsabbli għal dan kollu li qed isir. Iżda Busuttil baqa' ma spjegax din it-taħwida minflok ħarab il-mistoqsija. Kieku elevat il-provi. U meta ħarġu l-provi ġifieri? Il-provi kieku elevathom. Imma x'ħallew il-ħin jgħaddi jiġi Mistaqsija oħra. Meta ħarġu l-provi Dr. Busuttil il-ħamis filgħaxija jew inkella f'Marzu tas-sena li għaddiet? Fil-waqt li kompla jħammeġ lill Prim Ministru Joseph Muscat li mill-ewwel ħal każ għall-investigazzjoni, Busuttil farfar milli ġab il-provi hu stess. Għaliex ir-responsabbiltà li jinstabu l-provi hija l-ewwel nett tiegħu. Diffiċilment wieħed jista' jgħid x'inhi l-verità. Wara li kompla jħammeġ bil-gideb ta' Defni Caruana Galizia, ġurnalisti indipendenti saqsuh dwar l-aġir tagħha li ma deritx quddiem il-maġistrat għall-inkjesta. Defni Caruana Galizia qed tgħid li ma trix tixed fl-inkjesta maġisterjali. Huwa korrett li ngħid li bħala dik li għamlet l-allegazzjoni hija marbuta bil-liġi li tixed taħseb li għandha tixed u sewwa ngħid li jekk tirrifjuta tista' tiġi mresqa taħt arrest. Jekk inti trid jew le hija xi ħaġa li trid tistaqsi lilha u fuq parir legali naħseb aħjar tistaqsi avukat. Però minix qiegħed hawnhekk bħala avukat, sinjorina. Jiena qiegħed hawnhekk bħala kap tal-Oppożizzjoni. U jiena minix avukat speċjalizzat fil-kriminal, naħseb hija mistoqsija li tista' tagħmilha lill-avukat. Għal darb'oħra reġa' spikka kif Simon Busuttil prova ma jiċċappass mad-dokument ta' Defni Caruana Galizia fil-waqt li jużah. Tagħmilhom tiegħek dawn id-dokumenti, Dr. Busuttil?